Minkejja li l-coronavirus issa jinsab fuq l-adba ta' pajjiżna b'għadd ta' persuni rapportati li tilfu ħajjithom fil-pajjiż ġar tagħna l-Italja, il-Ministru tal-Edukazzjoni Owen Bonnici mhux kapaċi jserraħ moħħ il-ġenituri Maltin u Awċin li l-iskejjel tal-Istat huma attrezzati biex jilqgħu għat-tixrid tal-virus. Minn meta beda jinxered dan il-virus, l-awtoritajiet tas-saħħa qed jappellaw biex almenu wieħed jaħsel idejh regolarment bħala waħda mill-metodi kif ikun evitat it-tixrid. Suġġeriment li jingħata anke f'każ ta' virus staġjonali bħal fil-virus tal-influenza. U dwar dan qed ikun issuġġerit ukoll li wieħed jaħsel idejh bl-alkoħol. Iżda mistoqsi minn Net News, il-Ministru tal-Edukazzjoni ma kienx kapaċi jikkonferma jekk din il-ħaġa bażika teżistix fl-iskejjel kollha tal-Istat. U minflok ma jipprevjeni u qed jinħeba wara l-iskuża li l-coronavirus għadu ma mex lil pajjiżna u allura m'hemmx lok ta' allarm. Tempju ċerti postijiet qegħdin jagħmlu l-hand sanitizer u dal-affarijiet. Daw hemm xi forma ta' sistema li diġà teżisti fl-iskejjel tal-Istat. Nerġa' ngħid li pajjiżna ma ġiex reġistrat każ ta' coronavirus qegħdin in containment phase. U mistoqsi minn ġurnalisti oħrajn, il-Ministru Owen Bonnici lanqas ma kien kapaċi jwieġeb jekk fil-qasam edukattiv jeżistix xi pjan f'każ li l-virus iveġġ f'pajjiżna. Iżda tefa' responsabilità fuq il-Ministeru tas-Saħħa. Hemm contingency plan għal jekk f'każ li l-coronavirus eventwalment tidħol f'Malta? Naturalment dan huwa domandi li huwa l-aħjar li weġibhom il-Ministru tas-Saħħa. Il-mistoqsijiet isegwu diversi telefonati ta' tħassib minn ġenituri li ma' Net News staqsew jekk il-Gvern hux qed jipproteġi lil uliedna bil-prevenzjoni tat-tixrid tal-virus, speċjalment issa li jirritornaw lura fil-klassijiet wara l-vaganzi tal-Karnival.